Tnediet l-ewwel edizzjoni tal-Excellence in Construction Awards, inizjattiva li se tkun qed tirrikonoxxi lil dawk li jdistingwu rbieħhom fis-servizzi li joffru fl-industrija importanti. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard kompla biex jirrikonoxxi l-impenn tal-kumpanija QP fl-inizjattiva li tkompli tippromovi dak li bħala Ministeru qed jaħdmu għalih ta' kuljum flimkien ma' diversi entitajiet involuti, jiġifieri standards ogħla fis-settur. Il-Ministru żied jgħid li l-Gvern kommess li jkompli joffri l-għodot kollha possibbli biex dawk tirida tajba jimirħu u jaħdmu f'qafas b'saħħtu li jippromovi dan is-settur. Fl-istess waqt saħaq dwar ir-rispett lejn iċ-ċittadini u għalhekk għaddejja ħidma biex l-awtoritajiet jibqa' jkollhom idejn sodi ma' dawk li jibqgħu ma jimxux bi prattiċi tajbin. Min-naħa tiegħu il-perit Nathan Vella mill-kumpanija QP ta' diskrizzjoni dettaljata ta' mnejn li btedin l-idea u fost l-oħrajn kif tfasslu id-diversi kategoriji. Ħajkunu qed jiġu premjati kontratturi u żviluppaturi f'diversi kategoriji minn sostenibilità għal saħħa u sigurtà fuq ix-xogħol u anke il-ħarsien tal-patrimonju kulturali tkun miftuħa għal kontratturi kbar u żgħar, mhux qed inħarsu lejn l-iskala tal-kontratturi u wkoll miftuħa għal kontratturi f'kull dixxilpina tas-settur.